Il-qorti kienet ċara fid-digrieti li ngħata fil-każ Vitals, l-Irlandiż Jeremy Harbinson irid jixhed quddiem il-qrati Maltin u dan għaliex ix-xhieda tiegħu mhux biss meħtieġa imma hija indispensabbli. Harbinson hu l-persuna li sejjes ir-rapport u minħabba dan l-istess rapport inħarġu diversi akkużi fil-konfront ta' numru ta' persuni. Il-qorti permezz ta' digriet tagħha irrimarkat li Harbinson baqa' ma osservax l-ordni mogħtija minnha f'Jannar li għadda biex jippreżenta dokumenti li jsostnu dak li qal u ċoħe li hu impossibbli li jivvjaġġa lejn Malta biex jixhed. Il-qorti kienet ċara li hu fl-interess mhux biss tal-akkużati iżda wkoll tas-soċjetà ġenerali li l-proċeduri kriminali jiġu riżolti bl-aktar mod effiċjenti. Issa, dan l-interess jiġi minat serjament f'każ li l-proċeduri ma jkunux jistgħu jibdew jew ikomplu minħabba li x-xhud ma jkunx disponibbli jew jirrifjuta li jkun preżenti biex jixhed direttament quddiem il-qorti. Bekk il-qorti saħqet li biex Harbinson jinġieb jixhed mill-aktar fis u biex jiġi evitat dewmien żejjed fil-proċeduri dan għandu jixhed permezz ta' proċeduri ta' ittri rogatorji li hi miżura straordinarja u eċċezzjoni għar-regola stipulata li kull xhud għandu jiġi eżaminat fil-qorti viva voce. Dan xi jfisser? Dan ifisser li l-awtoritajiet ġudizzjarji kompetenti fir-Renju Unit jintalbu jagħmlu l-arranġamenti kollha li hemm bżonn biex Jeremy Harbinson jinġieb qudiemhom biex jiġed b'kollegament awdjoviżiv dirett mal-qorti f'Malta. Nistennew u naraw.